L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum, 15 ta' Marzu, il-Knisja tiċċelebra r-Rabaħat tar-Randan. Il-liturġija tal-lum tfakkarna fil-ġrejja u l-miraklu tal-ama minn twelidu u fl-istqarrija ta' Ġesu li hu id-dawl tad-dinja. Il-quddisa tal-lum sa tiġi ċċelebrata mill-Imqabba fil-parroċċa ddedikata lil Marija Assunta. L-Imqabba saret parroċċa fit-tmiem is-seklu 16. Il-Knisja li sessir fija l-quddisa tal-lum inbniet seklu wara. Sfortunatament, fl-aħħar gwerra dinjija ġarbet ħafna ħsara, tant li x-xogħol ta' tiswija baqa' sejjer sal-1947. Jiċċelebra din il-quddisa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kappillan Don Blake Camilleri. B'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellem il-parroċċa tal-Imqabba u daw kollha li qegħdin isegwuna permezz ta' TVM u anke pjattaformi oħra diġitali. Illum nakkompanjaw lil ħutna li se jitgħamdu f'Sibti Light. Għanna il-numru sabiħ ta' 39 adult li qed jitolbu l-mammudija.
U t-tieni Vanġelu f'din il-preparazzjoni mill-qrib huwa dwar id-dawl. Dan il-Vanġelu jintuża bħallum biex jispjega lil ħutna li qed jippreparaw għal Magħmudija li Ġesu irid ikun id-dawl ta' ħajjithom. Huma li qegħdin fid-dlam ta' dnub u li qed jistennew li jinħelsu mill-jasar tal-ħażen tax-xitan permezz tal-Magħmudija jersqu lejn Ġesu u jgħidilhom dik il-kelma inħasel. Il-ħasil tal-Magħmudija huwa dak li se jnaddafhom mill-ħażen kollu ta' ħajjithom, irressaqhom lejn Ġesu. Isir Ġesu id-dawl ta' ħajjithom. U aħna li għamduna meta konna trabi nirċievu l-istess tedina biex aħna u nġeddu l-wedit tal-Magħmudija f'Sibtilajt nerġgħu niskopru l-mulej bħala d-dawl ta' ħajjitna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna n-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int mod tal-aġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek. Għamel il-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse l-Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal Samwel ra lil Elijab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: tħarisx lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fl-għajn imma l-qalb. Ġesse resaq quddiem Samwel 7 minn uliedu, imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn, u s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha. Ġesse wieġbu: għatfadal iż-żgħir qiegħed jirannaċ, u Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bgħat għalih u ġiebu. Kien żagħżugħ ruxxan għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: u idilku għax dan hu. Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq u David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lil Alla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Flimkien ġie xejn ma. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni ħdejn l-ilma fejn ix-xtrieħ joħodni. Hemm hu irrejjaqni. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq mudlam, ma nabżax bil-ħsara għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwenżuni. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlikli rasi
u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Bijej iva jimxu tieqa l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u dabar ftar il-mulej sakemm iddum ħaj. Flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu l-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma' hu tieba, f'kull ma' hu ġustizzja u f'kull ma' hu verità. Fitxu li tarfu dak li joġob lill-mulej u tisseħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott. Imma ikxuhom fil-beraħ, għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħħbi, tisħim qarjek issemmih, imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox, għax kull ma jidher hu dawl. Għalhekk jingħad semba' ħint li int rieqed u qum mill-imwiet, ħajjiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej, rodda ħajr lill-Alla. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej Ġesu, lemaħ raġel ama minn twelidu u d-dixxipli tiegħu staqsewh, Rabbi, dan twilet ama għax dinepu stess, jew għax dimbu il-ġenituri tiegħu. Ġesu wieġeb, mhux għax dineb hu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jienu d-dawl tad-dinja. Kif qal dan, besaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel ama u qallu. Mur inħasel fil-menqa ta' Silwam. Dan tfisser il-mibawt. Mela dak mar inħasel u ġie jara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu, dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi ħud qalu iva hu. Oħrajn qalu le, imma jixbħu. Iżdu qalilhom jiena hu. Qalulu, mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom. Wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn, dilik li għajnejja bih u qalli, mur fis-Silwam u nħasel hemm. Mort inħsilt u ġejt nara. Qalulu, fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Il-dan il-bniedem li fl-modi kien ama ħaduh għand il-Farizej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnej l-ama, inserta kien is-sibt. Il-Farizej ukoll staqsew mill-ġdid mill-ama kif sar jagħmel. U qalilhom qed li ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi ħud mill-Farizej qalu dan il-bniedem mhuwiex ġej minn għand Alla għax ma jħarrisx is-sibt. Iżda oħrajn qalu, kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjal bħal dawn?
u ma qablux bejniethom u reġgħu qalu lill-ama: inċidirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk. Għalilhom: dak profeta. Il-Lut ma ridux jemmnu li hu kien ama u ħadd dawl qabel ma batu għal ġenituri ta' dak li sar jara. U staqsewhom: dan li intom qegħdin tajdu li twilet ama dan binkom? Mela issa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu qalulhom: nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twilet ama. Imma kif issa ġie jara dan ma nafuhx, wanqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu ħajitkellem huwa għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lut għax il-Lut kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu hu l-Messija isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri wieġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darba oħra reġgħu bagħtu għal dak li kien ama u qalulu: għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom: jekk hux midneb ma nafx, ħaġa waħda naf, li jien kont ama u issa qiegħed nara. Qalulu: immu x'għamillek, kif fetaħhomlok għajnejk? U hu weġibhom: ġettilkom u ma smajtux, xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu? U qabdu jgħajruh u qalulu: dak int dixxiplu tiegħu, aħna ta' Mosè dixxipli. Aħna nafu li Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom: sewwa, hawn qiegħed l-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala, u ma dana kollu lili fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lil midinbi, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u jagħmel ir-rida tiegħu, lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejh wieħed ama mit-twelid. Li kieku dan ma kienx mingħand Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu qalulu: int se tgħallem lilna int li twelidnu bidek waħdek? U keċċew il-barra. Ġesu sama li keċċew il-barra, sabu qallu: temmen int f'bin il-bniedem? Dak wieġeb u qallu: min hu mulej biex nemmen fih? Qallu Ġesu: mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Qallu: nemmen mulej, u xteħet għal kubtejh qudiemu. Mbagħad Ġesu qal: jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq biex min ma jarax isir jara, u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħu jgħid dan u staqsewh: aħna wkoll omja. Weġibhom Ġesu: li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Imissa qegħdin tajdu: aħna naraw, mela dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jipprova jispjega lin-nies ta' żmienu, anzi lid-dixxipli tiegħu stess, li l-kundizzjoni ta' dan ir-raġel imwieled ama mhix kwistjoni ta' dnub. Mhux għax dineb hu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Qed jispjegana li dak li neħilsu minnu fil-mamudija mhux għax aħna nitwieldu għax għamilna xi dnub u allura hemm konsegwenza kera, imma nitwieldu fi stat ta' ama li hu għandu l-qawwa jeħlisna minnu. Mhux bil-fors tort tagħna, inti meta jkollok tarbija ta' twelid f'idejk. Min se jipperswadik li di tort tagħha li twildet fl-ama tal-umanità? U lanqas tort tal-ġenituri tagħha, twildet fil-familja tagħna li minħabba id-dnubiet ta' ġenerazzjonijiet sħaħ jibda mill-ewwel ġenituri tal-bnedmin
għandha bżonn xi ħadd li jkun ħellies, salvatur, feddej. Xi ħadd li b'risposta għad-dlam tal-qalb tagħna jagħtina d-dawl. U Ġesu juża dan il-miraklu biex lilna imexxina lil hemm mill-fejqan fiżiku ta' dan ir-raġel li twilet għama u beda jara u jipperswadina li hu id-dawl tad-dinja u jrid ikun ukoll id-dawl ta' ħajjitna. Huwa ir-raġel li twilet għama u beda jara li jsir l-aqwa ambaxxatur tal-qawwa ta' Ġesu. Ġa għedtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu? Sewwa, hawn qiegħed il-għaġeb jgħidilhom li intom ma tafux minn fejn inqala u madankollu lili fetaħli għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lill-midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu, lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid. Li kieku dan ma kienx ġej mingħand Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Mela dan ir-raġel qed jgħidilhom lill-Fariżej li suppost jifhmu, isma' dan ġej minn Alla l-aqwa ta'. Dan għandu l-kapaċità li twilit tagħma jagħtini d-dawl. U qed jgħidilhom imma tridu ssiru dixxipli tiegħu. Din mistoqsija dan ir-raġel jagħmilha lilna wkoll, lili u lilek illum. Aħna rridu nkunu dixxipli ta' Ġesu. Aħna nilqgħu il-qawwa tiegħu li joħroġna mill-lama ta' dnub, tal-ħażen, tal-mibeda, tal-lejra, tal-firda u jsir għalina id-dawl ta' ħajjitna. Ir-risposta tagħna jalla tkun ir-risposta ta' dan ir-raġel. Ġesu jistaqsih, temmen inti f'bin il-bniedem? Din hija domanda wkoll li f'dawn il-ġranet il-Knisja tpoġġi quddiem daw id-39 adult li qed jitolbu l-magħmudija. Imma intom temmnu f'Ġesu? Dak wieġeb u qallu min hu mulej biex nemmen fih. Mhux biss rajtu, jgħidlu Ġesu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Qed jgħidlu inti qed tarani għax fejjaqtek mill-lama tiegħek, imma issa qiegħed inkellmek. Ir-risposta ta' dan li mwieled għama tkun ir-risposta tagħna. Nemmen mulej. U l-Apostlu missierna San Pawl jgħidilna fit-tieni qari li smajna mill-ittra lill-Efesin xi tkun li temmen intom kontu darba dlam imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma' tjieba, f'kull ma' ġustizzja, f'kull ma' verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lil mulej. Tissebħux fl-emejjel ta' dlam bla frott. Din hija il-kelma tal-Apostlu missierna li tispjeganna x'jiġifieri nilqgħu il-Ġesu bħala d-dawl ta' ħajjitna. Frott id-dawl jinsab f'kull ma' tjieba,
f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Stembaħ int li intriqet u mill-imwiet ħajiddi fuqek Kristu. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'hom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U jeżis fid-dawl tal-kelma tal-Alla llum jew nitolbu li aħna nażlu id-dawl, li nkunu li tid-dawl, nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex il-mexxija tal-ġnus irrattbu l-qalb u l-moħħ tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li qed jippreparaw għal mamudija mhux hawnhekk Malta biss imma fid-dinja kollha. Eluf ta' adulti qed jitolbu li jsiru nsara biex il-mulej ikun id-dawl ta' ħajjithom. Nitolbu. Nitolbu għalina li aħna wkoll mistednin inġeddu l-wedid tal-mamudija fis-sara qaddisa tal-Għid biex nitolbu l-maħfra ta' dnubietna, ninħasslu mid-dnubietna bil-qrar u nimtlew bil-ferħ ta' wliet id-dawl. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froq tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokontana nitolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u li nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem li kien miexi fid-dlam. U għalina li nitwieldu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu ulied adottivi ta' Alla bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u fl-art jannulek qima kbira għanja ġdida u aħna maltejja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna flori tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajl qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana int. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Fita kamurej fi kinisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha u taqa' flimħabba flimkien ma' Papa Rijun, ma' Risof tagħna Charles, ma' Risof Joseph li jedjinu u ma' ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġni mqazzom mala Marija, mal-Aġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
f'kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben taħalla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, il-kull li titin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubitna għal ma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna nisi nitqabnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġism. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u jogħġob lilek. Bi Kristu sik. Nixtieq nirringrazzja lill-Kappillan, lill-Fader Sean u lill-poplu kollu tal-imqabba tal-li laqgħuna hawnhekk illum nawguralkom mill-qalb li nkomplu din il-mixja tar-Randan flimkien li twassalna għal festa kbira tal-Għajti. Nitolbu ħafna l-paċi, nitlobkom li f'dawn il-ġranet nitolbu ħafna għal paċi fid-dinja. Intom tifhmuni x'tixtieq ngħid. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika, ċelebrata mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Assunta ġewwa l-Imqabba. Nistednukom għal qudiesa feluq l-10 anniversarju minn mewt l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina nhar is-Sibt 21 ta' Marzu fid-9 ta' filgħodu. Kulħadd mistieden jattendi. Nitolbu flimkien. Mulej Ġesu, tħallina qatt nagħmew wara affarijiet li ma jagħtunix paċi u serħan il-qalb. Ejna narfu li int biss, int il-veru dawl tad-dinja u tal-ħajja tagħna. Mulej Ġesu, it-tama tagħna hija biss fik. Nawguraw lil kulħadd il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.